Kont taf li f'pajjiżna hawn 4,000 persuna li batu mill-kundizzjoni tal-epilessija u li għatawn 30% tal-każi li għadhom mhux ikkontrollati. Dawn il-fatti ħarġu għad konferenza tal-aħbarijiet minn Caritas Malta Epilepsy Association ftit jiem biss qabel mad-dinja tfakkar lil min ibati minn din il-kundizzjoni. Fil-fatt, il-jum dinji tal-persuni li jbatu mill-epilessija jitfakkar it-tnejn li ġej l-10 ta' frar. Għalkemm l-epilessija tista' tkun ikkontrollata bil-mediċina, għad fadal ħafna li għandhom bżonn lajnuna iżda jibżaw qabel ma jimqar jibdew jelbuha. Fil-fatt il-Caritas ikonxja wkoll li hemm min jaħbi l-kundizzjoni saħansitra minn dawk l-aktar qrib tagħhom. Dan wassal għal ħtieġa dejjem akbar ta' aktar kuxjenza biex tineleb darba l dejjem l-istigma. Fil-fatt isir taħriġ volontarju lil nies biex ikunu jafu aktar dwar l-epilessija fosthom lil pulizija, care workers, staff tal-Inspire u d-dar tal-Providenza u għalliema fost l-oħrajn. Mhux għax wieħed għandu l-epilessija tjaf kollox, il-kondizzjoni medika bħal huma ħafna kondizzjonijiet mediċi oħrajn. Sfortunatament hija kondizzjoni moħbija, mhux wieħed pereżempju ħajnduna li xi ħadd jinnaf għandu problemi kollu visual impairment jew xatt ma jistax jisma' imma kondizzjoni li hija moħbija. Allura dak li jkun iktar forsi inqas forsi huwa less li jammetti li għandu l-kondizzjoni. Għal dan il-għan ukoll fl-14 ta' Marzu se tkun qed tittella konferenza f'Lukanda f'Buġibba bit-tema Epilessija xemm ġdid. Għal din l-10 konferenza f'20 sena organizzata mill-Caritas Malta Epilepsy Association ġew mistiedna għadd ta' professjonisti u mediċi lokali u barranin fejn se jkun ipprovdut ukoll servizz ta' interpretu għal dawk li jkollhom bżonn. Il-konferenza li se tinfetaħ mill-President ta' Malta George Vella se jkollha wkoll għadd ta' workshops interattivi. Il-Caritas Malta Epilepsy Association ilha mwaqfa mill-1996 u affiljata mal-International Bureau Epilepsy. Tagħmel ħidma sirja ta' wensu fejqan lil persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni iżda wkoll il-qraba tagħhom. Għax l-idea ta' din l-assoċjazzjoni li meta ssib min jifmeħ il-pis tas-salib ikun eħfef milli kieku tkun waħdek, il-kellima appellaw lil min għandu bżonn lajnuna biex jagħmel kuraġġ u jfittixa moħħu mistrieħ li hemm professjonisti kapaċi jgħinuh.